Mill-passarella fl-isfilati ta' wirjiet tal-moda għarraba qalb il-ħxejjex, il-frott u l-klib tal-assa. Din hija Gloria Camilleri li għamlet snin twal bin-negozju tal-ħwejjeġ u issa ilha għal dawn l-aħħar sena u nofs topera b'negozju talqa li tkabbar il-frott u l-ħaxix b'mod organiku. Rajna għamilt 22 sena fil-moda, kelli ħwienet, diversi ħwienet pala retail, wordiri, u kien żmien sabiħ ħafna. Imissa isni I moved on u dinja l-art tal-familja tiegħi li kien jieħu ħsiebha missieri u għamel ħafna xogħol missieri. Kienet isa l-hobby tiegħu u meta ġieni qed se nagħmel qed ma nixtieqx li nħalli l-art u kollox dak kollu li għamel isu jispiċċa. Passjoni li ma bħala hi u ddawarna mal-għalqa tagħha spjegat kif meta ħallit għal kollox id-dinja tal-moda ftit li xejn kellha tarif fuq il-bidja iżda permezz ta' taħriġ li rċiviet issa qed tkabbar prodotti organiċi li huma ċċertifikati. Bla dubju staqsejnija dwar l-isfidi tal-bidja organika. Li biex taqleb l-iktar forsi sfidi li hemm li inti trid tkun taf li l-prodott se titlef minnu ovvjament, mhux għax forsi ħafna nies jgħidulek imma għalfejn jbieħu iktar dawn għalfejn għax inti għandek telf mill-prodott. Ġewwa l-għelieq ta' Gloria Camilleri kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Bidja Clint Camilleri u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Aron Farrugia. Flimkien ħabbru kif hemm aktar minn miljun euro minn fondi Ewropej li qed jiġu offruti biex tittejjeb il-kwalità tal-ħamrija u l-bidja organika. Fil-fatt bil-miżura tal-immaniġġjar tal-ħamrija, il-bdiewa jistgħu jibbenefikaw minn 213 euro fis-sena għal kull tonna ta' art jekk jimplementaw pjan ta' ġestjoni u konservazzjoni tal-ħamrija. Fil-waqt li dwar il-bidja organika hemm offruti 135 euro fis-sena għal kull tonna ta' art jekk il-bdiewa jikkonvertu mqar parti mill-produzzjoni tagħhom. Sa dan it-tant, Gloria Camilleri li permezz tal-għalqa tagħha tista' sservi ta' mudell eċċellenti għal bidja organika għaltinna wkoll li anke jekk tinstema' stramba, il-moda u l-bidja għandhom rabta bejniethom. Anke meta kont fil-moda jiena dejjem nħobb ħafna l-animal prints, il-fjuri, in-natura li hija qalbi ħafna anke l-annimali. U naħseb dik xi ħaġa li forsi rabtet kollox flimkienek nista' ngħidlek.